Il-Partit Nazzjonalista jemmen fl-abbiltajiet ta' kulħadd għandu x'joffri. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-laqgħa li kellu ma' numru ta' rappreżentanti ta' qdiet li ħarsu drittijiet ta' nies b'diżabilità u bżonnijiet speċjali. Llum kena laqgħa pożittiva ħafna ma' diversi NGOs u assoċjazzjonijiet illi ġejjin mill-qasam tal-persuni b'diżabilità. Żgur li l-politika tagħna mhux biss kif kulħadd jaf dejjem kienet politika ta' fejda, politika fejn il-persuna bid-diffikultajiet kollha tagħha u anke forsi bl-ostakoli kollha li tista' ssib tista' tkompli anke timxi il qudiem. Bernard Grech sostna li dawn il-laqgħat huma ta' importanza kbira sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jifhem dejjem aktar il-bżonnijiet ta' kulħadd, apparti li jkun jista' jifforma l-politika tiegħu wara li jisma' dawn l-esperjenzi. Illum il-laqgħa permettitilna biex ħaġa nkomplu nwessaw anke l-orizzonti tagħna, ddiskutejna ma' l-NGOs u ma' rappreżentanti tal-persuni b'diżabilità biex nisimgħu aktar x'inhuma l-isfidi li qegħdin jaffaċċaw ruhom fl-edukazzjoni, fuq ix-xogħol, fil-ħajja ta' kuljum. Biex inkunu nistgħu anke l-politika tagħna dejjem mhux biss intejbuha imma anke wkoll nagħmlu aktar b'saħħitha u allura effettiva fejn jitlu l-persuni b'diżabilità. Din il-laqgħa ġiet organizzata mill-Forum Opportunitajiet Indaqs Partit Nazzjonalista immexxija minn Jamie Vella flimkien ma' Shadow Minister għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Graziella Galja. Laqgħa li fiha rappreżentanti varji semmaw leħinhom fuq dak l-aktar li jinkwithom u l-isfidi kontinwi li nies bi sfidi ta' diżabilitajiet varji jaffaċċjaw ta' kuljum. Fosthom diffikultajiet ta' aċċessibilità, bosta mir-rappreżentanti saħħu ma' Bernard Grech li l-bini eċċessiv u infrastruttura ħażina tagħmilha aktar diffiċli sabiex persuna b'kundizzjoni tkun tista' tgħix b'mod dinjitus. Preżenti kien hemm rappreżentanti mill-Caritas Malta Epilepsy, Service Dogs Malta Foundation, Malta Dyslexia Association, Mental Health Association, Special Olympics Malta, ADHD Malta, STEND, Step Up for Parkinson's Voluntary Organisation, MFOPD, Inspire u anke mid-Dar tal-Providenza. Kien hemm ukoll rappreżentanti minn entitajiet governattivi fosthom minn Jobs Plus, Aġenzija Support, Lean Hospital Foundation u CRPD.